Il-Hope Exchange Malta qed torganizza l-ewwel edizzjoni ta' ġirja bris il-Hope Exchange Medical Center, magħruf aħjar bħala l-Isptar Malti fil-Ghana, biex ikompli jagħti tama lil mijiet ta' ommijiet u trabi li jirrikorru għall-kura. Dan l-isptar twaqqaf fl-1998 minn grupp ta' missjonarji laiċi Maltin u llum il-ġurnata kiber f'istituzzjoni biktar minn 140 sodda u 400 tabib permezz tal-ġenerożità mid-donazzjonijiet tal-Maltin. Mal-mikrofonu ta' One News Nicole Baldacchino, wieħed mill-atleti li sejħu sem f'din il-ġirja, tkellem magħna dwar id-dbatijiet li għaddu minnhom l-ommijiet u trabi fil-proċess ta' twelid fl-Afrika. Kuljum ġejjin pazjenti foqra illi kieku ma jkunux aħna l-Maltin, kieku min jaf dawn se jsir minnhom. U wieħed mill-bżonnijiet kbar li hemm fl-Afrika huma fejn jidħlu l-ommijiet qabel iweldu, waqt li jweldu u wara li jweldu u t-trabi tagħhom u t-tfal. U allura l-isptar ħajkompli kabbar l-operat tiegħu billi issa ħanibnu annex speċjalment għaliex ħafna ommijiet jitilfu it-trabi tagħhom u anka saħansitra jitilfu ħajjithom waqt li qed iweldu. Din l-attività li se ssir il-ħadd 14 ta' Lulju fis-7 ta' filgħodu tikkonsisti f'ġirja u mixja ta' 5 kilometri u mixja ta' 2 kilometri u nofs tfal u tibda u tintemm fil-Palazz tal-Verdala l-Buskett. Ħenġeġ dawk li qed jarawna biex jiġu jnaqdu magħna fl-14 ta' Lulju fis-7 ta' filgħodu fil-Palazz tal-Verdala u dawk illi forsi qatt ma daħlu hemmhekk jew qatt ma ġrew u mxew u spiċċaw ġirja f'dak il-post, tkun attività spettakolari fil-waqt li jieħdu gost u wkoll nkunu ngħinu biex ommijiet u tfal jkollhom dinjità waqt li qed iweldu u wens wara li jweldu.